Il-Lejl it-Tajjeb. Hekk biss kellu xi jgħid il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, u dim sentenza tal-qorti li konfermat kif wieħed mid-deputati tiegħu rċeva rigali mingħand il-protagonist tal-iskandlu taż-żejt. Meta faqgħet l-istorja ta' kif ħarloġ salira mingħand ta' Farrugia qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, Tonio Fenech ħassur tat u fetaħ każ il-qorti. Iżda din ma tagħtux raġun. Ridna nistaqsu lil Simon Busuttil x'se jagħmel issa li b'deċiżjoni tal-qorti għandu xedew minister ieħor li kiser il-kodiċi tal-etika. U dimi deċiżjoni tal-qorti kellimtu lil Tonio. Oħrajn qalu li d-deċiżjoni tal-qorti għandha tkun irrispettata, għalkemm id-dehra se tkun injorata. Naħseb li aħna nirrispettaw il-deċiżjoni tal-qorti, l-qorti deċidetek u għandna baxxu rasna qudiem id-deċiżjoni. Ħajamel ġifier Tonio. Il-maġġoranza ta' deputati li staqsejna baqgħu sikta, ma li snux imqar kelma kundanna kontra l-eks-ministru tal-Enemalta li laqaf daru li l-minħal proklama brabta ma l-iskandlu taż-żejt. Il-qorti konfermat li Tonio Fenech aċċetta rigali mingħand tal-iskandlu taż-żejt x'responsabilta għandu jerfa'. Kollox tibqa' tgħid il-ħaġa ħaġa oħra. Responsabilta għandu jerfa' Tonio Fenech. Skużani x'aqra maġġi. Quddiem id-deċiżjoni tal-qorti, x'responsabilta għandu jerfa' Tonio Fenech? X'responsabilta għandu jerfa' Tonio Fenech? U bħal dejjem spikkat it-tweġiba tad-deputat Tony Abela. Għandu jerfa' responsabilta Tonio Fenech li aċċetta rigali. Fil-biskit?